Inkomplu biktar aħbarijiet nitkellmu issa dwar l-Earth Hour, issija fidlam favur l-ambjent. Ma 7,000 belt madwar id-dinja minn Mosca sa l-Emirati Arab Magħuda l-biraħ filgħaxija tfew id-dawn għal sija b'messaġġ favur l-ambjent mod partikolari ta' x'ista jsir biex jitnaqqas l-ambjent li jitnaqqas l-impatt tal-bidla fil-klima. Fil-fatt anke Gżejjer Maltin Malta Għawdex inaqdu mal-fuq minn 152 pajjiż ieħor fis-sitt edizzjoni ta' Earth Hour. Għandha d-dettalji Ruth Castillo. Is-sibt bejn 8:30 u 9:30 ta' filgħaxija aktar minn 150 pajjiż inkluż Malta u Għawdex inaqdu flimkien fl-inizjattiva Earth Hour issija li d-dinja mingħajr dawl u favur l-ambjent. Postijiet ewlenin f'aktar minn 7,000 belt intfew kompletament fid-dnam għal sija bilan li titqajjem kuxjenza dwar l-ambjent u l-impatt li jittibdili fil-klima qed ikollu fuq in-nies u in-natura. Għall-ewwel darba intfit ukoll il-Pjazza l-Ħamra f'Mosca r-Russja. It-tema magħżula għas-sitt edizzjoni ta' din l-inizjattiva jingħaqdu l-popli biex inħarsu l-pjaneta. Din is-sena hu maħsub li miljuni ta' nies ħadu sehem fl-inizjattiva li bdiet fl-2007 f'Sydney l-Awstralja bisem tal-fuq minn 2 miljun persuna. F'pajjiżna intfew diversi postijiet prominenti b'diversi ristoranti saħansitra tfew id-dawl u minflok użaw id-dawl tax-xema. Fosthom it-Teatru Awrora fir-Rabat Għawdex li minn barra li tefa' id-dawl għal sija investa f'diversi proġetti favur l-ambjent. Din is-sena it-Teatru tal-Opra Awrora ħa inizjattivi oħrajn flimkien ma' attivitajiet oħra li wettaqna magħhom din is-sena. Fosthom li poġġejna il-photovoltaic cells fuq it-teatru tagħna. U għalhekk il-teatru qed jiġġenera d-dal tiegħu b'mod kważi esklusivament minn din l-enerġija solari. Il-bejt ta' dan it-teatru u miksib 228 pannelli fotovoltaiċi b'investiment ta' 73,000 euro parti kbira minnhom fondi tal-Unjoni Ewropea dan u wieħed mill-akbar proġetti ta' pannelli fotovoltaiċi fil-privat f'Għawdex.